Madwar 300 ħaddiem u l-familji tagħhom mistennija jgħaddu l-festi tal-miliet u l-bidu tas-sena l-ġdida fost inċertezza qawwija. Dan kif it-tlieta filgħodu ġew informati li tilfu xogħolhom. NetNews insab informat li l-ħaddiema tal-kumpanija tal-iGaming NetEnt issejħu għall-laqgħa fl-10 ta' filgħodu fejn kienu informati li xogħolhom kien se jintemm ħestrem. Fil-fatt huma nataw ċans sa' 6 ta' filgħaxija biex jieħdu l-affarijiet personali tagħhom mill-binja. Jekk ma jagħmlux hekk, kienu se jsibu l-affarijiet tagħhom mormija f'nofs it-triq. Min informazzjoni li kiseb NetNews jirriżulta li fit mill-laqgħa ta' filgħodu innutaw li s-servers tal-lob intfew għal kollox, issa li xogħolhom ma kienx se jitkompla. Jirriżulta li ftit ta' xurilu il-kumpanija NetEnt inxrat mill-kumpanija Evolution u mifhum li dan il-pass wassal għal waqfin tal-impjiegi kollha fil-bidu ta' Diċembru meta l-kumpanija ingħaddiet fidejn is-sidin il-ġodda. Madankollu l-ħaddiema baqgħu mhux informati se jiġri minnhom jekk l-impjieg tagħhom se jkun trasferit għal mas-sidin il-ġodda jew le. Il-ħaddiema li tkellmu ma' NetNews qalu li għalkemm kienu jafu bit-tibdil tas-sidien qatt ma kellhom idea li setgħu jispiċċaw mingħajr impjieg. Qatt ma dditilhom minn moħħhom lanqas li dan il-pass jista' jittieħed ftit jiem qabel il-festi tal-miliet. Lanqas ma' ċar jekk il-gvern kienx infurmat dawn l-aħħar żviluppi u jekk ipprovax jintervjeni biex isalva kemm jista' jkun impjiegi mill-madwar 300 mill-quta. Sa dan it-tant mistoqsijiet mibgħuta minn NetNews lill kumpanija NetEnt dwar dak li ġara fl-aħħar sigħat s'issa baqgħu mhux imwieġba.